Il-kap tal-Oppożizzjoni ma kienx komdu jgħid li hu l-kap tal-koalizzjoni li rat li l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku isiru ħaġa waħda. Il-ħamis Marlin Farrugia għamlet ċara li l-koalizzjoni għandha żewġ kapijiet u mistoqsi dwar dan f'għawdex Simon Busuttil ma tantx kien komdu. Rrid jitkellem fuq min mhux se jmexxi l-koalizzjoni iżda min se jmexxi ma qalx. Ħanibda fuq Marlin Farrugia. Ħanajdlek min mhux ser imexxi l-gvern tiegħi. Busuttil qal dan f'għawdex ftit wara li fin-naxxar Marlin Farrugia qalet li ħarġet fuq l-10 distrett għax minn kliema jidher li l-kandidati l-oħra tal-Partit Nazzjonalista mhumiex sodi biżżejjed. U naf li l-10 distrett għandhom bżonn kandidat, mhux ħanuża l-kelma li kulħadd tieħob juża fil-konfront tiegħi, imma għandhom bżonn kandidat sod. Simon Busuttil kien mistoqsi dwarha wkoll għax il-ġurnalisti kienu mistaġba b'dikjarazzjoni bħal din dwar distrett Fortizza Nazzjonalista. L-uniku risposta tal-kap kienet welcome. Għal dik li hija l-10 distrett, iva nikkonferma li Marlin Farrugia wara li tkellmet miegħi informatni u qbilna ser toħroġ fuq il-5 distrett u l-10 distrett. U naturalment ir-reazzjoni tiegħi hija xi iżmu